qedinem mimħalsin minkom biex ma jitkelmux. Issa naraw, f'daqqa waħda ntebaħ pratikament il-membri kollha tal-gvern intebħu. Illi dak li kienet jgħid il-Partit Nazzjonalista tajjeb u dak li kienet jgħid Joseph Muscat u taw l-appoġġ ħażin illi l-Kummissarju tal-Pulizija irid jitlaq u mhux jibqem illi min jipproteġi il-kriminali u mhux l-innoċenti irid jitlaq u mhux hemm. Issa ntebħu, issa ntebħu. Aħna rridu Partit Nazzjonalista li jibqa' jkun ta' ġid għal Maltin u l-Awċin. Partit li jifhem l-aspirazzjonijiet ta' kulħadd u jwettaq ġustizzja soċjali. Aħna qegħdin hawn biex nagħmlu l-politika u l-Partit Laburista qiegħed hemm biex iżomm il-poter u jabbuża minnu. Messaġġ ċar mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kienet jindirizza attività politika fil-każin tal-Partit Nazzjonalista f'Birkirkara. Adrian Delija qal li ftit tal-ġranet ilu kemm Chris Fern kif ukoll Robert Abela taw fiduċja għamja lil Joseph Muscat meta l-pożizzjoni tiegħu ma baqgħetx iżjed tenibbli, issa qegħdin jgħidu li jridu jdaħlu l-istess tibdil lil Partit Nazzjonalista ilu dawn is-snin kollha jgħidu li pajjiżna jeħtieġ meta matul dawn is-snin kollha baqgħu ma għamlu xejn u allura issa mhux qegħdin jitwemmnu. Fuq ħaġa waħda biss qablu Abela u Fern. Ġirja sfrenata minn ħajneħħi il-Kummissarju tal-Pulizija l-ewwel. Mela fejn kontu f'dawn is-sitt snin, fejn kontu sentejn u xarejn ilu, meta dnilu itlaq, fejn kontu meta fil-Parlament għadnilkom illi dan il-Kummissarju ma jixraqx il-poplu Malti u Awċi kollu. Mintomx kredibli, ma nemlukomx, mhux vera, mintomx qed tgħidu l-verità. Adrian Delija qal li f'dan iż-żmien ta' taqlib għal pajjiżna, il-Partit Nazzjonalista qed iressaq id-dokument Riforma u Tiġdid bi 15 il-proposta li jbidlu b'mod radikali l-politika u jħares l-interess nazzjonali fil-waqt li jippreżenta l-viżjoni għal governanza tajba. Huwa qal li din hija l-bidla u triq il-quddiem li għandu bżonn pajjiżna biex jerġa' jikseb ir-rispett li jixraqlu, proposti li se jagħtu lura setgħu l-poter lura lill-poplu bil-kontra ta' kif qed jagħmel il-Partit Laburista. Daw qabdu l-Parlament, issospendew ix-xogħol tal-pajjiż, ħalli jorganizzaw irwieħhom mhux biex jiggvernaw u jibqgħu jiggvernaw ta', imma biex jibqgħu iggranfati mal-poter għax aħna qegħdin hawn biex nagħmlu l-politika. U l-Labor qiegħed hemm biex iżomm il-poter u jabbuża minnu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jeħtieġ li ninaqdu flimkien biex insewwu l-ħsara li Joseph Muscat u l-Gvern Laburista għamlu meta ġab lil pajjiżna servili għall-kriminalità. Ma ntieħx il-kap tal-Oppożizzjoni għax dak mhux se jħallih fil-kexxun. Dak huwa l-Avukat Ġenerali ta' pajjiżna illi huwa kompliċi ma' klikka kriminali li ħatfet il-poter f'pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed joffri soluzzjoni biex ikollna sisien sodi biex nerġgħu nibnu mill-ġdid in-normalità f'pajjiżna.